fantasija misterjużi tal-biża' u poezija. Ejjew ħbieb naqraw xi ktieb. Ejjew ħbieb ktibu l-ħabib. Ktieb tista' tieħdu kull imkien. Kbir jew żgħar għażlu int. Sib ftit ħin kuljum żgur li qatt ma tkun bil-kettun. Jekk taqra ftit kull Faċċati dur, brizba stampiku kullu. Il-ħarsetta naqra żgur għaxurik fuq ix-xkur. Naqra ktib fejn kun fil-lodu fil-għaxija. Id-dar fil-irbar jew nkella fil-għarija. Ejjew ħbieb naqraw xi ktieb. Ejjew ħbieb ktibu l-ħabib. Ejjew ħbieb naqraw xi ktieb. Ejjew ħbieb ktibu l-ħabib. M-I-K-I-E-L Mikiel